Jekk għandek bżonn xi ħaġa minn dipartiment jew entità tal-gvern, jew forsi għandek xi mistoqsijiet dwar xi skema li nieda l-gvern, tista' tċempel fuq in-numru 153 u tifranka ħafna skareġġ. Wara li tċempel fuq dan in-numru, tista' żżur l-uffiċini ta' Servizz.Gov li jinsabu l-Awra Raħal Ġdid u Birkirkara. Tgħaddi d-dokumentazzjoni u dak li qed tistaqsi għalih jitressa quddiem l-entità konċernata. Waqt żjara fl-uffiċċju ta' Servizz.Gov tal-Awra, is-Segretarju Parlamentari għas-Simplifikazzjoni tal-Burokrazija Debora Xkembri u l-Kummissarju ghat-tnaqqis tal-Burokrazija kien irrimarkat l-ifrankar ta' ħin li qed joffri Servizz.Gov, servizz li beda minn Ottubru tas-sena li għaddiet u minn dak iż-żmien l-hawn irċieva 14,000 każ, każijiet li jvarjaw minn ilment jew talba informazzjoni. Fil-każ tal-uffiċċju fil-Awra kienu persuni barranin li l-aktar saqsow għall-informazzjoni dwar permessi ta' xogħol jew ta' residenza. Min-naħa l-oħra n-numru 153 kien l-aktar użat mill-anzjani. Il-kap ta' Servizz.Gov Winston Pirotta spjega dwar il-mod li bih Servizz.Gov qed ikun essenzjali biex titnaqqas il-burokrazija. Loġikament meta aħna din ngħidu lin-nies nagħtuhom l-informazzjoni kollha korretta mill-ewwel u jiġu għandna biex naqduhom flok joqogħdu jinżlu l-belt jew morru postijiet oħra, logically hemmhekk qed tnaqqas l-iskariġġ ċittadin biex jikkomunika mal-gvern jew mal-entità partikolari. Is-Segretarju Parlamentari Debora Xkembri rimarkat li Servizz.Gov issaħħaħ il-politika tal-gvern dik li l-pubbliku jinqeda f'temp ta' ftit ħin minn one-stop shops. Antni Aġuż Deċeli sostna fuq l-importanza li l-pubbliku jkun marraf iżjed b'dawn is-servizzi u jagħmel użu minnhom.